Merħba tfal, kif intom? Ħudu ħsieb ta'? Llum rġajna ltqajna fid-dar tagħna biex nagħmlu prayer space oħra. Il-prayer space tal-lum jisimha Platt Void. Għal din il-prayer space għandna bżonn platt void tal-karti, għandna bżonn biro, għandna bżonn stampi li fuqhom ikun hemm ikel, u li ħanamlu huwa hekk. Ħanagħlqu ftit għajnejna u nimmaġinaw l-ikel favorit tagħna. U waqt li nkunu qegħdin nimmaġinaw l-ikel favorit tagħna, ħanaħsbu ftit fit-toma tiegħu. Kemm inkunu kuntenti tfalu meta jkollna fil-platt tagħna l-ikel favorit tagħna, forsi xi platt spagetti imħawwar tajjeb, xi ħobża imħawra bit-ton ta' żejt, biż-żebbuġ, bil-kappar, eċċetera. Forsi xi platt imħawwar bil-patata u l-laħam, forsi xi platt bil-frott. Imma sfortunatament hawn ħafna tfal u nies illi m'għandhomx ikel biżżejjed xi jieklu. Għalhekk li se nagħmlu waqt li naħsbu ftit fuq l-ikel li niklu aħna, ħanaħsbu wkoll f'dawn in-nies illi m'għandhomx ikel biżżejjed. U bħalissa fis-sitwazzjoni li nsabu d-dar fiha, ħafna nies lanqas jistgħu joħorġu biex jixtru l-ikel u forsi lanqas għandhom biżżejjed ukoll flus biex jixtru l-ikel neċessarju. Għalhekk, waqt illi ħankunu qegħdin naħsbu fuq il-platt tagħna, ħanaħsbu ftit ukoll f'dawn in-nies. Ħanagħlqu ftit għajnejna u nitolbu l-Alla jipprovdi lil dawn in-nies l-ikel tant meħtieġ, kif ukoll biex jidawwal nies oħra, mexxejja tal-pajjiż, nies illi għandhom kumpaniji biex joffru l-għajnuna tagħhom u jipprovdu l-ikel tant neċessarju lil dawn in-nies ukoll. Issa ħanagħmlu hekk. Tistgħu intom taqbdu dan il-platt f'idejkom sewwa, il-biro. Issa jew mill-istampi li tkunu sibtu tal-ikel tistgħu twaħħlu hawnhekk fuq il-platt. Jew inkella tistgħu wkoll tpinġu l-ikel favorit tagħkom. Issa jiena inħobb ħafna l-frott sewwa u ħanpinġi ftit frott. U meta mpinġi il-frott fuq il-platt tiegħi, ħanikteb talba għal dawn in-nies. U jekk tridu wkoll, iktbu talba ta' ringrazzjament għall-ikel illi jkollkom intom xtieklu. Issa nistidinkom tfal biex intom ukoll id-dar tagħkom waqt li tkunu qegħdin tieklu taħsbu ftit ukoll f'persuni li m'għandhomx ikel u forsi taraw kif ukoll tistgħu tkunu mezz li tipprovdu dan l-ikel neċessarju ta' kuljum għan-nies illi tafu li m'għandhomx. Forsi xi ħadd joqgħod viċin tagħkom, forsi xi ħadd minn tal-familja tagħkom, forsi xi ħbieb u tipprovdu xi ikel lil dawn in-nies ukoll. Nirringrazzjakom tfal ta' li toqgħodu attenti taraw il-prayer space u tagħmluha wkoll għax naf li ħafna minnkom qegħdin tagħmlu prayer space u tibatulna ritratti ta' dawk li tkunu qegħdin tagħmlu u insellmilkom u nerġgħu niltaqgħu darba oħra biex nagħmlu prayer space oħra flimkien. Saħħa u ħudu ħsieb!